Missieru żewġ tuliedu li okkupaw l-irwol ta' diretturi u manager fil-kumpanija JF Group rispettivament ma natawx il-ħelsien mill-arrest wara li ġew akkużati bit-traffikar ta' persuni vulnerabbli mill-Filippini u li allegatament ġew impjegati mal-imsemmija kumpanija. Peter Formosa ta' 63 sena flimkien ma' żewġ tuliedu Matthew Peter Formosa u Sara Formosa 34 sena u 31 sena rispettivament ma mmettewx l-akkużi miġjuba kontrihom. Id-diviża saħqet quddiem il-qorti li dan mhux każ ta' traffikar ta' persuni b'wieħed mill-avukati difensuri Dr. Edward Gatt żied jgħid li Peter il-missier isofri mill-marda qerrieda tal-lukimja u li jieħu diversi trattamenti ta' kimoterapija u li għalhekk għandu jingħata l-ħelsien mill-arrest. Dan filwaqt li rrefera għal każ tal-ħelsien mill-ħabs li sar riċentament minħabba raġuni ta' saħħa. Bil-prosekuzzjoni argumentat li minkejja dawn il-persuni ma ġewx trattati b'vjolenza dan xorta huwa każ ta' traffikar ta' persuni għax minkejja li jkunu mwiegħda l-ġenna tal-art f'Malta ħafna drabi hekk kif jiġu f'pajjiżna spiċċaw f'sitwazzjoni għar milli kienu. Il-qorti ppreżeduta mill-Maġistrat Jana Mikallef Staffraġġ imma laqgħetx it-talba tal-ħelsien mill-arrest minħabba il-fatt li għad trid tinstema' x-xhieda ta' xi impjegati tal-akkużati. Intant, brabta mal-każ 3 Filippini ma natawx il-ħelsien mill-arrest wara li huma wkoll ġew akkużati bit-traffikar tal-persuni fl-istess kumpanija. Bid-diviża qalet li dawn kienu qed iħeġġu lil sħabhom biex jiġu f'pajjiżna minħabba l-fatt li kienu qed jgħixu f'kundizzjonijiet attrajenti. Hawn id-diviża argumentat li l-fatt li meta wieħed jissuġġerixxi lil sieħbu biex isib ħajja aħjar f'pajjiż ieħor ma jkunx qed jagħmel traffikar uman. Bil-prosekuzzjoni argumentat li minħabba l-fatt li dawn in-nisa mhumiex ta' nazzjonalità Maltija dan jista' jwassal biex jaħarbu minn pajjiżna. Fid-dawl ta' dan, il-qorti ma leqgħetx it-talba l-ħelsien mill-arrest u talbet li 3 nisa Filippini bdew miżmuma taħt arrest preventiv. Intant, każ ta' persuna oħra li tresqet il-qorti brabta ma' dan il-każ beda jinstema' bibien magħluqa.